Bejn l-2022 u l-2070 il-ġit nazzjonali ta' pajjiżna se jikber bi 2.1% fis-sena bħala medja skont tbassir tal-esperti fil-Kummissjoni Ewropea. Din il-ola rata tkabbir ekonomiku imbassra għal xi pajjiż Ewropew u l-uniċi pajjiż li huma mistennija ikollhom din ir-rata ta' titjib fil-valur miżjud huma biss Malta u l-Irlanda. Daħabritu il-Gazzetta Kulħadd fej kwotat rapport tal-Istituzzjoni Ewropea imsejjaħ Aging Report li jitfassal kull sentej wara sensiela tal-laqat ma' tekniċi mill-pajjiżi membri kollha. Skont dan l-istudju analitiku li jinkludi proġettazzjonijiet ta' kif tkun se tiżviluppa l-ekonomija fid-deċenji li jmiss, il-medja Ewropea imbassra li tkun ta' 1.3% biss, li jfisser li kull sena l-ekonomija ta' Malta se tkun qed titjib b'aktar minn darba u nofs il-medja ta' 27 pajjiż membru. Il-pajjiżi bl-inqas kabbir ekonomiku f'dan il-perjodu mistennija ikunu il-Ġermanja, il-Greċja, Franza, l-Italja, il-Latvja u l-Finlandja fejn hu mistenni li se jikbru b'1.1% jew kważi n-nofs ir-rata tkabbir imbassar għal Malta. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jinnota wkoll kif pajjiżna kien dak bl-aqwa tkabbir fir-rata ta' partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol mill-2010 l-hawn. Dan hekk kif ir-rata ta' partiċipazzjoni fost l-irġiel iżda laħqet dik fl-Iżvezja, il-pajjiż bl-ogħla rata fl-Ewropa, waqt li f'dik femminili irnexxielna nilħqu il-medja Ewropea għall-ewwel darba fl-istorja. Minn barra hekk, waqt li skont l-Oppożizzjoni Nazzjonalista pajjiżna mhux qed isir aktar produttiv u tkabbir ekonomiku ġej miċ-cheap labor, l-esperti Ewropej jisqu li kull sena bħala medja bejn issa u l-2070 il-produttività tal-ħaddiema ta' pajjiżna se titjib b'1.6%. Din ir-rata aqwa mill-medja Ewropea ta' 1.4%. Dan meta fil-Ġermanja pajjiż li mhux assoċjat ma' cheap labor u meqjus bħala il-mutur ekonomiku fl-Ewropa mistenni ikollhom żieda medja annwali fil-produttività ta' 1.3% jew 0.3% inqas minn Malta. L-istess fi Franza fejn iż-żieda fil-produttività mistennija tkun ta' 1% biss.